Għaliex din is-sistema imsejħa edukattiva miegħi u mat-tfal bħali timxi daqshekk kattiva. Din hija l-karba ta' ġuvni ta' 15-il sena, Shane Borch, li juża l-għodda tal-poeżija biex iwassal id-diffikultajiet injorati minn ħafna li huwa iżda jkollu jħabbat wiċċu magħhom ta' kuljum. Shane għandu d-disleksja, kundizzjoni li taffettwalu l-kapaċitajiet tiegħu biex jaqra u jikteb. Iżda minkejja ta' żgħira tiegħu diġà ppubblika ktieb tal-poeżiji. Iżda żuħi rakkonta li missieru kien disleksik ukoll u bħalu bata f'ħajtu. U għalhekk jappella lill awtoritajiet biex jieħdu azzjoni qabel ma jkun tard wisq għalih u għal nies bħalu. Ejjew kumitat tagħmlu, marru quddiem il-gvern u ruħ f'pajjiżi oħra, l-għajnuna kbira li hemm. Shane jiddeskrivi kif ikollu jqatta sa nofs il-lejl jagħmel il-homework u dan meta f'pajjiżi oħra teżisti t-teknoloġija biex studenti dyslexic jużaw programmi speċjalizzati blan li ma jkollhomx għalfejn jiktbu iżda il-programm fuq kompjuter jikteb minflokhom. Whoopi Goldberg, Walt Disney, Albert Einstein, Tom Cruise u Cher. Dawn kollha għamlu suċċess minkejja li kellhom id-disleksja. Iżda l-Maltin fejn huma? Ġustament jistaqsi iż-żagħżugħ. Waqt il-programm l-istess żagħżugħ jappella biex il-Learning Support Assistants ma jinbidlux ta' spiss għaliex l-istudenti jkunu draw jaħdmu ma' persuna partikolari. Jekk kien ħadħol mill-essej ġdida, din l-essej mhux se tkun taf jiem fiex nifhem mhux ma nifhimx. Minkejja d-diffikultajiet kollha Shane iħares lejn il-futur u joħlom li jsir social worker biex jgħin lin-nies li bħalu għandhom diffikultajiet. Nifhem li hemm naqa' problema biha l-diffikultà, ma rrid nitgħallem nikber biha d-diffikultà u ma nistax inħalliha dejjem tidħolli fin-nofs u twaqqafni milli rrid nagħmel. U dan bit-tama li mill-aktar fis possibbli is-sistema edukattiva tkun aċċessibbli għan-nies bħalu wkoll. Għatuna dak li ħaqna, flus kbar, żgur ma jiswix. Tħallux dan l-iżbal jikber, ħajjitna tarmuwix. Għaliex tkaxxu saqajkom? Għaliex lilna nsejtuna? Kieku aħna tfal tagħkom, kellkom il-qalb tarmuna?